Mela sa nilabu lobang jajdu lang ħaġa moħġaġa Tmenin uffiċjal bajdana iduru ma' 200 naġa U issa jien li rrit minn għandkom tajdu li x'inhi dil-ħaġa li kien hemm dawn it-80 uffiċjal ma' 200 naġa Issa ġejja t-tieni logħba tridu ittuni figura 200 naġa ħarġu jduru 4 minnhom ma ġewx lura Minn 200 itneħħi 4 jifdal 196 U t-tielet mistoqsija tridu tajdu li fejn spiċċaw dawk l-4 naġiet Aġeb tal-ġubijiet Logħba sempliċi bħal din Dan il-lob tagħna l-Maltin